Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli uża l-editorial tat-Times biex iwassal messaġġ li Simon Busuttil għandu jirreżenja mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u jmur mal-Partit ta' Marlin Farrugia. Puli li l-ħadd filgħaxija hekk kif il-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista ħareġ jappella biex Busuttil iwarrab kien qisu ras maqtuwa, ħareġ u għal Adrian Delija u daħlilha bir-ras kontra Simon Busuttil. Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista dlonk wera l-bieb lil Busuttil u talbu biex jirriżenja mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u jmur mal-Partit ta' Marlin Farrugia li sejħilha bħala oppożizzjoni xkejkna. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista xerred din id-dikjerazzjoni wara li nfetħu diversi kanuni fih dan il-Partit Nazzjonalista hekk kif sar magħruf li l-istorja ta' E-Grant hija gidba ċertifikata. Clyde Puli bekk qabel li bħala kap Simon Busuttil kien prova jieħu vantaġġ politiku fuq l-istorja ta' E-Grant u għamel din l-istorja bħala tiegħu bħalli kieku qisu kellu evidenza b'saħħitha. Huwa sigriet magħruf li Clyde Puli ilu bit-tekketta mal-grupp li qed jappoġġjaw lil Simon Busuttil minflok lil kap Adrian Delija. Puli kien strumentali biex il-Partit Nazzjonalista iqatta l-karti ma' Marlin Farrugia li dan l-aħħar fuq l-Independent wasal biex qal li hija irrelevanti.